Il-Prim Ministru Joseph Muscat m'għandu xejn xi jgħid dwar in-nuqqas kbir ta' fiduċja li qed juri l-poplu Malti Wawċi fid-dikjarazzjonijiet tal-assi li għamlu l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tiegħu. Quddiem din in-nuqqas ta' fiduċja skit totali minn Muscat. Fil-fatt fl-aħħar jinbatna serje ta' mistoqsijiet bl-email lill-Prim Ministru fejn saqsejn fost l-oħrajn dwar l-istħarriġ tal-Malta Today illi wera kif 17% biss jemmnu d-dikjarazzjonijiet li saru. Aħna xtaqna nkunu nafu r-reazzjoni tal-Prim Ministru għal din in-nuqqas ta' fiduċja. Wieħed biss minn kull 6 Maltin jemmnu lill-kabinet tiegħu f'dak li ddikjara. U xtaqna naraw ukoll jekk il-korrezzjonijiet li saru minn 3 ministri komplew xi naqsu l-fiduċja f'dak li ġie ddikjarat mill-Kabinet Laburista. Iżda għal dan kollu bqajna mingħajr risposta. Sa ftit qabel ħarġu l-korrezzjonijiet meta kien mistoqsi dwar dak li ddikjara l-Ministru Manuel Mallija, il-Prim Ministru kien qal li jemmen dak li ġie ddikjarat u prova jdawwar id-diskors. Jien naħseb il-Dr. Mallija ma ħeba l-ebda kont fil-Svizzera. U allura m'hemmx dubju li Dr. Mallija għandu l-fiduċja tiegħi li qiegħed anzi jesponi l-assi kollha tiegħu bl-aħjar mod possibbli. Eżatt ftit tal-minuti wara li lissen dan il-kliem kien tħabbar li l-Ministru Manuel Mallija preżenta korrezzjoni tal-ewwel dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Xi ħaġa li qajmet dubji dwar liema dikjarazzjoni jemmen il-Prim Ministru, jekk hux dik oriġinali jew inkella dik li preżenta issa l-Ministru Mallija. Fid-dikjarazzjoni oriġinali tiegħu il-Ministru Manuel Mallija ħalla barra l-fatt li s-sena li għaddiet daħħal aktar minn 137,000 euro. Manuel Mallija li fid-dikjarazzjoni oriġinali tiegħu qal li għandu €900,000 fi flus kontanti issa qed jgħid li għandu dejn ta' €1,300 u qal li nesa wkoll iniżżel numru ta' shares li għandu f'żewġ kumpaniji. Ma' Manuel Mallija naqdu wkoll Mary Louise Colero Preca u Chris Cardona li ma' korrezzjonijiet kienu kostretti jsiru wara li kien dan l-istazzjon li ġibet l-attenzjoni tal-Ministri nfushom li d-dikjarazzjoni tal-assi tagħhom ma kienx waħda korretta. Fil-fatt Mary Louise Colero Preca u Chris Cardona qalu li kienu nesew jiddikjaraw l-onorarja u fil-korrezzjoni li ppreżentaw fl-ewwel ta' wissu żiduha.